Dan huwa Rafael għandu biss 3 snin u d-dinja tal-ġenituri tiegħu. Mal-ewwel nifsiet li it-tobba u l-ġenituri tiegħu nnutaw ċ-ċkejken twielet b'imsarnu barra minn ġismu. Ommu Venera spjegat li l-kundizzjoni li għandu taħkem madwar persuna minn kull 20,000 u bina huwa wieħed miż-żewġ persuni f'Malta u f'Għawdex li qatt ħakmithom din il-kundizzjoni. Aħna għalina d-dinja spiċċat dakinhar għax moħħok imur jaħseb fl-agħar. Ovvjament, jiġifieri pront bdejna nfittxu l-għajnuna wkoll mill-Malta Community Chest Fund. Ftit xarejn wara sirna nafu li Rafael kienu joħduh l-Ingilterra għal aktar kura, konna Birmingham. U mnalla kienu huma konna marna fejn Claire, femmitna laqetna daqs li kieku familja. Missir Rafael, Isaac, esprima sodisfazzjon li ħassew meta nataw l-għajnuna u kien daqs li kieku xi ħadd trefalhom il-pis minn fuq spallejhom. Mill-Ingilterra ma tantx kellhom ħafna aktar komplikazzjonijiet, iżda kellna koċ problemi biex nitelgħu lejn l-Ingilterra dak l-istress diġà bit-tifel għax kif ħajibqa' t-tifel ma kienx sew u plus kellna ħafna aktar stress ta' fejn ħanoqogħdu, kif ħanikkupraw, xejn ħankunu l-Ingilterra u x'ħanħawdu. Imma meta morna fejn Malta Community Chest Fund kif qalet Venera lqewna mill-ewwel u għenuna u għalulna kif ħajkunu l-affarijiet u hekk ħadulna problema nqas minn fuq moħħna. Grazzi għal Fondazzjoni Malta Community Chest Fund, illum Rafael jgħix ħajtu qisu xejn mhu xejn. Illum qisu muxu mimli enerġija u aħna dejjem nagħtu l-parti tagħna l-Istrina għax nafu Minn Xiex Jgħaddu dan in-nies, il-mar tikraħ u fejn nistgħu ngħinu. Venera appellat biex ngħinu kif nistu waqt l-Istrina anke kienet sena mimlija sfidi. Il-poplu Malti għaddejna minn sena wera ta' 2020 imma nappella biex tkunu ġenerużi u tagħtu l-ftit li tistgħu ħalli tagħmlu l-ħajja tan-nies li jkunu tibatu ħafna ħjar. U ta' dan Rafael jixtieq jgħaddilek messaġġ. Happy Christmas! Kiss.